Meta jiġru inċidenti bħal dak li seħħ fiż-Żurri rridu nuru li m'hemmx gvern u oppożizzjoni iżda pajjiż u poplu wieħed. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija fil-Parlament b'reazzjoni għal stqarrija ministerjali mill-Ministru Chris Fern. Meta jiġu xi ħaġa bħal din f'pajjiżna naħseb irridu nuru li aħna kapaċi nirreaġixxu bħala nazzjon, bħala pajjiż. Meta jkun hemm traċedji f'pajjiż li ħadd ma jkun jista' jipprevedihom, ma naħsibx li din il-Kamra għandha tinqasam fi gvern u f'oppożizzjoni, imma għandha turi illi f'kull eventwalità li f'pajjiżna ikun hemm traċedja ta' din il-potata jew portata oħra aħna kapaċi nirreaġixxu bħala pajjiż. Pajjiż illi jifhem sitwazzjonijiet, pajjiż illi għandu l-kompetenza u l-kapaċità illi jgħin, jirreaġixxi, jikkura, jieħu ħsieb il-dawk illi huma tiegħu u l-dawk illi jiġu jżuruna. Irridu flimkien ningħaqdu biex nagħtu xhieda, nagħtu eżempju, nagħtu verament evidenza illi meta jiġri dan it-tip ta' inċident f'pajjiżna mhux se jsibu gvern jew oppożizzjoni imma ħajsibu poplu Malti wieħed. Fil-Parlament il-Ministru Chris Fern ikkonferma li sal-ħin tal-istqarrija ministerjali kien hemm 7 persuni li kienu għadhom qed jiġu rikoverati fl-Isptar Mater Dei, fost dawn 4 persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva, 3 minn dawn is-7 persuni rikoverati l-isptar huma tfal. Il-Ministru Chris Fern qal li ftit wara l-inċident intbagħtu 2 ambulanzi, iżda aktar tard kellhom jintbagħtu 4 oħra malli l-estensività tal-inċident saret magħrufa b'kollox indarbu 50 persuna minn 14 il-pajjiż differenti. 17 minn dawn ittieħdu fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid fejn filwaqt li 31 persuna ttieħdu l-Isptar Mater Dei fejn kollox ġew rilaxxati 24 persuna. Kollox kellhom iżiru 2 operazzjonijiet maġġuri fuq 2 żgħażagħ it-tnejn ta' 21 sena mill-Ingilterra, fuq wieħed minnhom kellha ssir it-tieni operazzjoni l-għada tal-inċident. Fi stqarrija separata, il-Ministru Jimborġ qal li kemm ix-xufier kif ukoll il-vettura involuta kellhom il-liċenzji kollha skont il-liġi.